Proġett li ġie varat f'Awwissu 2014 miexi b'ritmu tajjeb ħafna biex l-ambjent naturali tal-Buskett ikun irrihabilitat. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat żar il-proġett li ser inaqqas it-telf ta' ħamrija u jħares il-flora u l-fawna tal-post. Dan li qegħdin taraw ħdejja huwa eżempju wieħed minn madwar 80 ħajt ta' sejjieħ li qegħdin jiġu rrestawrati hawnhekk ġewwa il-Buskett. Proċess importanti ħafna kif il-ħamrija u l-ilma kienu qegħdin jitkaxkru minħabba l-ħitan ta' sejjieħ immermra li ma kienu qed joffru ebda qluq. B'hekk kien qed iwassal biex il-veġetazzjoni kienet qed tkun esposta għall-elementi. Dan huwa biss wieħed mill-xogħlijiet li għaddejjin hawnhekk fil-Buskett. Hemm madwar 3300 siġra indiġena ppjanati li jitħawlu għal proġett sħiħ li jrid ikun lest sa Mejju tas-sena d-dieħla. Minn dawn diġà twaħħlu 2000. Importanti b'mod partikolari huwa l-ispazju li ser jieħdu dawn is-siġar. Infatti ser iwasslu għal żieda ta' ftit inqas minn 40,000 metru kwadru ta' mażġar mal-bosk naturali li jeżisti diġà. Qed jitneħħew speċi ta' pjanti invażivi li jikkompetu mal-ispeċi indiġeni. Proġett ieħor jinvolvi r-restawr ta' dan il-kanal li tistgħu taraw warajja kif ukoll l-arkati ta' fuq ta' min jgħid li dawn imorru lura saħansitra żmien il-kavallieri. Iżda sofrew snin twal ta' telqa minn 49 arkata, 25 kellhom jerġgħu jinbnew mix-xejn, tant kienu fi stat ħażin u perikolus. Proġett ieħor li ser jagħmel differenza għal min iżur il-Buskett hija l-kostruzzjoni ta' passaġġi li minnhom wieħed jista' jimxi b'aktar kumdità. Il-proġett jiswa 2,800,000 euro, nofshom huma fondi Ewropej, sabiex isiru x-xogħlijiet tqabdu 21 ħaddiem fuq kuntratt ta' 3 snin. U biex il-proġett ikun jagħmel sens f'kuntest qed jitħejja studju dwar l-impatt soċjali, ekonomiku u ambjentali tiegħu. Interessanti wkoll il-kampanja edukattiva li qed issir f'diversi faxxi tas-soċjetà sabiex l-ambjent naturali ikun apprezzat. Dan kollu jikkumplementa l-fatt li l-Buskett huwa parti mill-proġett Natura 2000.